Id-differenza fil-fiduċja fost l-elettorat bejn il-Prim Ministru Robert Abela u l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech hija ta' 28%. Dan skont l-ewwel stħarriġ tal-Gazzetta Malta Today minn wara riżultat tal-aħħar elezzjoni ġenerali. Fl-istħarriġ tal-Malta Today li sar bejn is-16 ta' Mejju u l-25 ta' Mejju, irriżulta li l-Prim Ministru Robert Abela qed igawdi minn 51.3% tal-fiduċja tal-elettorat. Dan fil-waqt li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech kiseb la riżultat tiegħu minn Settembru tal-2020 li law hekk kif kiseb biss 23.6% tal-fiduċja. Il-Prim Ministru jgawdi mill-fiduċja wkoll ta' 97.9% ta' dawk li vvotaw lil Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali, filwaqt li l-kap tal-Oppożizzjoni jgawdi biss 65.1% tal-fiduċja ta' dawk li vvotaw lil Partit Nazzjonalista f'Marzu li għadda. L-istħarriġ juri wkoll kif il-Prim Ministru Robert Abela jgħaddi lil kap nazzjonalista f'fiduċja bejn nisa u rġiel f'kull kategorija ta' età u f'kull reġjun tal-pajjiż minn barra wieħed. Bejn dawk li għandhom 16 u 35 sena, il-Prim Ministru Robert Abela jgawdi minn 46.3% tal-fiduċja fil-waqt li hawn Bernard Grech kiseb biss 22%. Il-Prim Ministru jgawdu wkoll fiduċja b'saħħitha bejn dawk li għandhom 36 u 50 sena b'riżultat ta' 55.5%. Hawnhekk Bernard Grech kiseb la riżultat tiegħu f'din il-kategorija ta' età fiduċja ta' 13.8% biss. Fuq bażi reġjonali l-aqwa riżultati ta' fiduċja fil-Prim Ministru inkisbu fir-reġjuni tal-Punent u n-Nofsinhar. Hawn Robert Abela għandu fiduċja ta' 66.3% u 62.8% rispettivament. Min-naħa l-oħra, la riżultati għal Bernard Grech fuq bażi reġjonali huma fir-reġjun tal-Punent u f'dak ta' Għawdex. Hawn il-kap jinżel saħansitra taħt l-10% hekk kif fir-reġjun tal-Punent kiseb fiduċja ta' 3.6% biss tal-elettorat. Fir-reġjun ta' Għawdex huwa kiseb fiduċja ta' 8.3% tal-elettorat. Intant l-istess tħarriġ juri li l-Partit Laburista qed igawdi minn vantaġġ ta' 15 punt perċentwal fuq il-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif il-Partit Laburista qed igawdi minn kważi 44% tal-fiduċja fl-elettorat filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kiseb fiduċja ta' 28.8%. Hawn ukoll il-Partit Laburista jgħaddi lill-Partit Nazzjonalista f'kull kategorija ta' età u anke fost votanti nisa u rġiel. Fost il-pensjonanti il-Partit Laburista kiseb fiduċja ta' kważi 50% filwaqt li fost votanti żgħażagħ kiseb fiduċja ta' 39.1%. Hawnhekk il-Partit Nazzjonalista kiseb fiduċja ta' 21.3%. Fuq bażi reġjonali il-Partit Laburista kiseb fiduċja ta' 54.3% fir-reġjun tal-Punent. Hawnhekk l-istħarriġ tal-Malta Today jindika li l-Partit Nazzjonalista għandu fiduċja minima li ma tistax tiġi ikkwantifikata. Fir-reġjun ta' Għawdex il-Partit Laburista kiseb 51.2% tal-fiduċja tal-elettorat filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kiseb 9.8% tal-fiduċja.